Min jibża jgħaddi minn taħt sellum, min jitwerwer meta tinkiser ximera, min ma jiftaħx umbrella ġewwa, jew min saħansitra joħroġ il-qrun jekk jara qattus iswed. Dawn huma ftit mis-superstizzjonijiet li ħafna minna nemnu bihom, iżda oħrajn ftit jagħtuhom relevanza. Il-psikologa Priscilla Muscat tajt li l-bniedem dejjem jipprova jinterpreta dak li għaddi minnu, iżda mbagħad meta ma jsibx spjegazzjoni jipprova joħloq relazzjoni ma' dak li ġara. Meta l-bniedem iħoss li tilef il-kontroll, jibda jagħmel affarijiet biex jipproteġi lilu nnifsu. Il-psikologa Priscilla Muscat tajt l-importanti li dan ma jsarrafx fobja. Issa ssir fobija meta l-persuna tant tibża minn dak il-jum li tant tipproteġi ruħha li tispiċċa tillimita r-rutina tagħha ta' kuljum. Dawk li jemnu fi Friday the 13th ħafna drabi jagħmlu hekk għaliex ikunu trawmu hekk. Friday the 13th bl-Ingliż. Issa din hija konnezzjoni li l-moħħ jagħmel ġifieri il-mument li inti tisma' forsi bil-Malti, mhux bil-fors imma bl-Ingliż dik turina kemm aħna din hija xi ħaġa li hija kundizzjonata u mrawma fina. Ġifieri li l-mument kif aħna nindunaw li huwa dak il-jum u kif nisimgħu anke l-espressjoni biss inħossu ċertu sensazzjoni skomda, ċertu sensazzjoni negattiva. Lil dawk li jibżgħu minn dan il-jum, il-parir tal-psikologa huwa li f'ġurnata bħal din jimlewha b'affarijiet ta' rutina u jagħmlu affarijiet li jieħdu gost bihom.